Vince Muscat, magħruf bħala l-koħħu, talab maħfra presidenzjali oħra b'rabta ma' każi differenti li seħħew fil-passat. Din it-talba waslet għand il-President ta' Malta George Vella fl-aħħar sigħat u qed issir mill-koħħu b'rabta ma' tliet każi separati li seħħew f'pajjiżna fl-aħħar snin. Vince Muscat qed jagħmel din it-talba biex ikun jista' jagħti informazzjoni dwar dawn il-każi li s'issa għadhom miftuħa bi ftit li xejn dettalji dwarhom. Wara li din it-talba waslet għand il President Net News għadu qed jistenna konferma jekk l-istess talba waslitx għand il-Pulizija u l-Prim Ministru Robert Abela fejn imbagħad fil-kabinet normalment din it-talba tkun diskussa qabel tittieħed deċiżjoni. Fl-aħħar ġimgħat, il-koħħu wieġeb ħati tal-involviment tiegħu fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia delitt li tiegħu weħel 15-il sena ħabs. Dan fil-waqt li ingħatatlu maħfra presidenzjali b'rabta mal-qtil tal-avukat Carmel Kirkomp delitt li seħħ fl-2015 f'Birkirkara. Sussegwentament, Vince Muscat beda jixed fil-qorti u tkellem ukoll dwar diversi każi fejn fost noħrajn semma lill-eks deputat mexxej Laburista Chris Cardona meta xed fuq l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Muscat semma ukoll ministru preżenti fil-kabinet ta' Robert Abela b'rabta ma' każ ieħor li seħħ numru ta' snin ilu f'pajjiżna.